Inqat magħna l-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-Għodwa tajba, illum il-ġimgħa 6 ta' Ottubru nilqakom għal din il-quddiesa li qed issir bis-semm tal-impjegati tal-Kurja tal-Arċisqof u l-impjegati tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Il-quddiesa tal-lum se ssir mill-Knisja ta' San Publiu fil-Furjana u se titmexxa mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nsemmilkom qegħdin hawnhekk illum fil-Knisja Arċipretali ta' San Publiu l-Furjana fejn għal din il-quddiesa membri tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika kif ukoll tal-Kurja tal-Arċisqof. Nsellem l-Arċipret tal-Furjana Fader Carlo Cini u nsellem ukoll il-Fader Charles Mallija li huwa delegat tal-Arċisqof għal Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika. Nistedinkom biex flimkien nirringrazzjaw l-Alla nitolbuh il-barka wkoll speċjalment fuqna l-koll hawnhekk preżenti u dawk li jsegwuna wkoll biex dejjem nimxu fit-triq tal-mulej. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tagħtina l-aqwa xhieda tas-seta' tiegħek bla tarf billi taħfrinna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tagħtina sem mill-ġid tas-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Il-ġustizzja hi min-naħa tal-Mulej, Alla tagħna. Iżda min-naħa tagħna, kif aħna llum, aħna għandna lajb ma' wiċċna, ma' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda u ma' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm. Ma' wiċċ is-slaten u l-prinċipijiet u ma' wiċċ il-qassisin u l-profeti tagħna u ma' wiċċ missirijietna. Għax aħna dnibna quddiem il-Mulej, ma tajniex widen għall-Mulej Alla tagħna, meta sejħilna biex inġibu ruħna skont il-kmandamenti li tagħna l-Mulej, ma smajniex minnu. Sa minn meta l-Mulej ħareġ lil missirijietna mill-art tal-Eġittu sal-lum, aħna qomna kontra l-Mulej Alla tagħna. Ġibna ruħna bla ħsieb u ma smajniex il-leħen tiegħu. Għalhekk qabdu magħna l-hemm u s-saħta li l-Mulej kien ħabbrilna permezz tal-qaddej tiegħu Mosè meta ħareġ lil missirijietna mill-art tal-Eġittu biex jagħtina art tnixxi ħalib u għasel u hekk għadna sal-lum. Ma smajniex leħen il-Mulej Alla tagħna f'kull ma qalinna permezz tal-profeti li batilna, iżda kull wieħed minna mexa skont il-qalb ħażina tiegħu billi qdejna Alla oħra u għamilna dak li hu ħażin quddiem il-Mulej Alla tagħna. Il-kelma tal-Mulej, irroddu ħajr lil Alla. Eħlisna Mulej fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek. Flimkien. O Alla, daħlu l-ġnus f'wirtek, niġsu t-tempju mqaddes tiegħek. Għamlu l-Ġerusalemm ħerba waħda. Taw l-ġsma tal-qaddejja tiegħek bikel li tjur tal-ajru. Taw laħm ħbibek lil bejjem tal-art. Flimkien. Xerdulhom demmhom bħal ilma madwar Ġerusalemm. Ma kienx hemm min jidfinhom. Waqajna ċajt mal-ġirien tagħna, għad-daħq u ż-żebblieħ għal ta' madwarna. Mulej, għal dejjem se tibqa' nkurlat magħna, se tibqa' mkebsa bħal nar il-ħeġġa tiegħek flimkien. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u l-qana beħnintek, għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Ejna, o Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek, eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Flimkien. Illum la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ħażina lik Korazin, ħażina lik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li nidmu libsu l-iskejjer u qagħdu fuq l-irmiet. Imma il-ġudizzju għad ikun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int Kafarnaum,
taħseb li se tola sas-sema, sa ġol qiegħed tinxteħed. Min jisma' lilkom ikun jisma' lili, u min iwarrab lilkom ikun iwarrab lili. Imma min iwarrab lili ikun iwarrab lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Ħażina lik. Din il-kelma llum nisimgħuha darbtejn fl-Evanġelju jgħidha Ġesu għal żewġ tibliet, Korazajn u Betsajda. U magħhom bi kliem ieħor ma li jfisser l-istess, Ġesu jaqgħad ukoll il-belt oħra Kafarnawm. Mhux l-ewwel darba li Ġesu tkellem din l-espressjoni ħażina lik. Lil Farizej għal diversi drabi kien qalilhom ħażina likom, prinċipalment minħabba l-ipokresija u l-wiġb ieħor tagħhom. U kien qala wkoll meta tkellem fuq dawk li jagħtu skandlu. Kien qal ħażina lih min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn il-ċkejknin. L-ewwel ħaġa li tolqotna u kemm Ġesu u ċar fi kliemu. Meta kien il-każ li jgħid imberkin jew ħenjin kif qal drabi oħra, għalhekk. Meta l-każ li jgħid ħażina lik jgħidha wkoll. Nimmaġina li meta Ġesu semma Korazajn u Betsajda u Kafarnawm kien hemm min qallu biex ma jindaħalx fil-politika u jikkonċentra fuq affarijiet oħra. Ma Ġesu ma jiddejjax lejn l-affarijiet kif huma. It-tajjeb jgħidlu tajjeb u l-ħażin jgħidlu ħażin. Dan huwa messaġġ siewi ħafna għalina l-koll, ċertament għalikom li qegħdin fil-kamp ta' l-edukazzjoni kif ukoll fil-ħidma tal-Arċidjoċesi. Ninkoraġġikom biex aħna ngħinu lil xulxin ħalli jkollna kriterji ta' dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Is-sfida llum kultant il-mentalità fis-soċjetà hi għamel il-ħażin u sejjaħlu tajjeb. Għati li xi ħadd dak li ma ħaqqux u sejjaħlu għajnuna għal dawk li huma fil-bżonn. Flok nitkellmu ċaru tont bħal Ġesu kultant ikun hemm min jipprova jiġġustifika l-ħażin u jgħid proset flok dak hu żball. Araw id-differenza fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Baruk fejn jgħid aħna dnibna quddiem il-mulej ma tajniex widen għall-mulej Alla tagħna, ma smajniex leħen il-mulej Alla tagħna. Kienet stqarrija tal-ħażin, il-ħażin se jaħlu bismu, u stqarrija ta' poplu niedem li mbagħad tista' twassal għal talba ta' maħfra bħal m'hemm fis-salm, tiftakrinniex il-ħtijiet tal-imoddi, fittex ejja u l-qana fi ħnintek. Ġesu kien diżappuntat għax in-nies ta' dawn il-bliet ma tawx każ il-kelma tiegħu u dak li għamel, sempliċement injorawh u baqgħu mexjin fit-triqthom u mwaħħlin fil-ħażen tagħhom. Innutaw l-espressjoni li juża Ġesu, ħażina lik, għax fil-fatt meta tagħmel il-ħażin, l-ewwel ħsara li tkun qed tagħmel hu lilek innifsek. Int tmur minn taħt, tista' tħossok għal mument tajjeb, anke li nexxilek tqarraq pereżempju, imma l-ewwel ħsara lilek innifsek. Imbagħad ta' żgur ħsara wkoll lil ta' madwarek. Aħna nafu li hu Ġesu li jurina tassew dak li hu taġid għalina u li jgħidilna min jisma' lili ikun jisma' lil dak li batni.
Nixtieq nħeġġiġkom il-koll biex imdawlin mill-kelma ta' Alla, nejnu li xulxin nikbru f'ambjent ta' rispett sħiħ lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull persuna. Din hija sfida oħra ta' żminijietna. Kull persuna xbija ta' Alla għandha dinjità. Għalhekk meta tisma' min jgħid li persuni b'diżabilità huma frott id-dnub, din hi mentalità żbaljata mibnija fuq preġudizzji li ma jirrispettawx id-dinjità tal-bniedem u li jweġġaw. M'għandna qatt ngħidu hekk. Nħeġġitkom anzi biex nkomplu naħdmu ħalli neqirdu l-istigma u l-preġudizzji u kull tip ta' diskriminazzjoni u ostakli li jiltaqgħu magħhom il-persuni b'diżabilità. Nitolbu llum il-Mulej biex aħna dejjem naċċettaw li hu jdawwanna bil-kelma tiegħu, li dejjem hi kelma ta' mħabba ta' għoża għal kull persuna u nitolbuh biex fil-ħidma tagħna, fil-ħidma tagħkom fl-edukazzjoni u anke fil-ħidma tal-Arċidjoċesi dejjem inwasslu dan l-ispirtu tiegħu lil kull persuna f'kull ambjent li nkunu fih. Issa nresqu dan it-talb tagħna lill-Ispirtu Santu ħalli u Mulej tal-Knisja li jmexxija fil-medda ta' żmien u biħlewwa jħeġġiġha biex timxi l quddiem. Nitolbu flimkien ejja Mulej Spiritu Qaddis. Spiritu Qaddis, Ruħ tal-Knisja, iġma' faqda sħiħa u għat il-frott it-taħbrik it-tama u kull xewqa tajba ta' kull min jagħti semu fl-Assembleja tas-Sinodu tal-Isfijiet. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja nifs ħlejju ta' Alla li f'Ġesu tħeġġeġ mill-ġdid il-fjamma tnemnem, tidritta mill-ġdid il-qasab mawġa. Ejna matul din is-sena skolastika nagħlmu u nitalmu, ngħinu u niġu mejjuna, inħobbu u niġu maħbuba. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja Spiritu ħalliq li ssaħħaħ mill-ġdid l-għadam niexef, tiġbor mill-ġdid lill-mitlufa u ġġib mill-ġdid il-ftehim fost dawk li ma jarfux lil xulxin. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja n-nar iħeġġeġ Alla li ssaffi kull ħsieb ħażin, eqret u ibdel kull niket fena ta' ħajja ġdida. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja ġmil taż-żgħir u l-fqir, saħħaħ l-arusa tal-ħaruf bid-dmuħ ta' dawk li jħobbu l-paċi u dawk li għandhom laġġ għall-ġustizzja. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja maħfra ta' Alla u għatina n-nifs tiegħek li jaqadna mill-ġdid u jagħmlilna tassew aħwa. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja erf tas-sema u imla bil-grazzi tiegħek lil kull min hu miġbur għas-Sinodu hawn f'din il-Knisja u kull min isegwi minn fuq il-mezzi tax-xandir. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ejja tama tal-Knisja u qajjem fina ħolm u xewqat skont il-qalb ta' Alla, ħolm li fl-għajnejn il-bniedem jidher li ma jista' qatt iseħħ. Nitolbu. Ejja Mulej Spiritu Qaddis. Ilqa' Mulej dawn it-talbit tagħna u għatina li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl biex bil-qawwa tiegħek isseħħ fina r-rida kollha mħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna.
nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. jilqa' l-mulej midejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ħanina milli din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna lajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Li Alla tal-eżerċiti, smewt l-art hija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit. Irek ġej fil-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed hawn magħna u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqadsa Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li maħħom, infaħruk, unsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, imkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaloliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema jġedidna fi ruħu l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fil-batijietu, aħna nxandru l-mewt tiegħu, hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nfakkarkom li għada waqt in-Notte Bjanka il-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt Valletta se jkun miftuħ għal pubbliku. L-għada, il-ħadd, il-kurja tal-Arċisqof se tkun miftuħa wkoll għal pubbliku waqt l-attività Ġenna ta' Ġonna mit-8:30 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Kulħadd mistieden jieħu sehem fil-quddisa tad-9:30 ta' filgħodu b'mod partikolari l-familji u wara jieħdu sehem fl-attivitajiet li se jittellaw fil-kurja.
it-tema tal-Open Day ta' din is-sena hija Knisja li taqdi. Il-viżitaturi se jkollhom l-opportunità jifhmu aħjar kif il-parroċċi qed jgħinu lil persuni fil-bżonn fil-komunità, japprezzaw opri tal-arti u arkitettura, jipparteċipaw f'taħdidiet informattivi u jaraw wirjiet imtella mill-arkivji djoċeżan fost l-oħrajn. Għall-aktar dettalji, żur il-website openday.knisja.mt. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.